Kemm tiġġilda biex tiksib bniedem? Mhux wisq. Kieku l-ġilda kellha tkun drapp minn pezza wiesa 2 metri, kull m'għandek bżonn metru. Daqshekk. Jekk titkejjel kemm għandek ġilda fuqek trid. Tinżab il-malja, tqabbad lil xi ħadd jiksik bil-karta pesta. Tqasqas il-karta pesta minn fuqek. Tpoġġi l-biċċiet ħdej xulxin qishom jigsaw puzzle u tkejjel kemm jagħmlu. Imma jekk tifranka l-kedda, tista' tkun ċert li għal persuna normali dil-biċċa pezza biżżejjed. Diffiċli timmaġina lil xi ħadd tiħid bil-ġilda tal-bniedem, anzi għar minn hekk tal-biża'. Imma kera kemm kera, fi żmien il-Holocaust kienet waħda mill-affarijiet terribbli li seħħew. Kienu jużaw il-ġilda umana imħanxra minn fuq il-vittmi biex jinħadmu oġġetti tal-ġilda. Propjament, l-iskop tal-ġilda x'inhu? Laqqas temmen kemm l-użu għandha. L-ewwel nies Alla ħares ma kienitx il-ġilda għax kieku l-organi kollha li għandna ġewwa u l-muskoli kollox espost tal-mikrobi. U apparti li żomm il-mikrobi l-barra, il-ġilda żomm ukoll ċertu mikrobi bżonjużi ġewwa. Fuq ġismek hemm xi 50 miljun bakterja, kollha jiġġieldu kontra xulxin. Alla ħares ma jkunux hemm. Fil-fatt, ġieli jekk tieħu wisq antibiotics pereżempju, toqtolhom u tispiċċa b'infection mod ieħor. Fl-istess ħin, kieku kellek tiġbor il-bakterja kollha, kull ma timla daqs biżella. Imma ħallina tikka mill-mikrobi. Kull biċċa ġilda daqshekk fiha 650 pora, 20 vessila tad-demm u aktar minn 1000 nervitura. Fil-ġilda mingħajr ma taf qed taħżen parti mill-ilma li jġor ġismek u għalkemm kapaċi żżomm l-ilma milli jippenetrak, il-ġilda kapaċi tixrob tikkossiġnu u vitamina D mix-xemx ukoll. Tant li ġieli il-mediċina tittieħed mill-ġilda bħal krema pereżempju jew l-peċċ tas-sigaretti. Il-ġilda kapaċi żommok sħun u kapaċi żommok frisk. Fil-kesħa, il-ġilda tinġibed u s-suf jitla xewk biex jinqabad l-arja fih u jżomm il-ġisem sħun. Fis-sħana, il-ġilda tarmi l-araq u jevapora jiffriska l-ġisem bħall-arja kondizzjonata. Fl-istess ħin, il-ġilda kapaċi wkoll teħles mill-araq u minn fluidi li jagħmlulek il-ħsara. Fil-fatt, jekk tidħol vera fid-dettall, il-ġilda għandha aktar minn saf wieħed. Is-saf ta' fuq li jgħidulu l-epidermis u dak ta' taħt li hu iktar delikat u jgħidulu id-dermis. U tista' tkompli nieżel xi 2 jew 3 millimetri b'kollox li flimkien isarfu mal-15% tal-pis kollu ta' ġismek. Il-ġilda fejnek tħoss u speċjalment dik ta' wiċċek kapaċi turi x'int tħoss ukoll. Jekk tibjat ħatqata, jekk tiħmar qed tistħi, jekk tisfar imratt, jekk tiħdar se taqla, jekk issir blu għax il-bart, jekk issir vjola se tifga. Għaliex jeżistu daqshekk kuluri differenti? Bejn il-ġilda bajda tal-Iżvediżi, il-ġilda safranija tal-Ġappuniżi, skura tas-Sudaniżi u samra tal-Indjani hemm varjetà sħiħa. Fil-verità, kulħadd għandu l-istess kulur tal-ġilda, imma mhux kulħadd għandu l-istess ammont ta' melanin, dik il-kimika kannella li toħroġ fuq il-ġilda. Jista' jkun li dawk ir-razzez li għandhom ġilda skura akkwistawha mas-snin bħala protezzjoni mix-xemx. Il-ġilda samra tipproteġi l-ġisem mir-raġġi UVA. Interessanti wkoll li min għandu ġilda skura imbagħad ikollu l-qiegħ ta' jdejh u saqajh bojot. Għax hemmhekk il-ġilda tkun irqaq u ma tipproduċix melanina. L-uniċi nies li m'għandhomx laqqas tikka melanina huma l-albinos, nies b'ġilda bajda karti. Tant m'għandhomx melanina li jidher id-demm ta' taħt il-ġilda. Apparti il-kulur, anke t-tip ta' ġilda tvarja ħafna, hemm min għandu ġilda nixfa u hemm min għandu ġilda żejtnija. Kif tieħu ħsieba? Skont il-ġilda, però li jużguru li tajjeb jekk tixrob l-ilma, jekk iż-żomma nadifa u jekk ma toqgħodx fix-xemx. Maż-żmien il-ġilda tibda tixjieħ, tirqaq, tibda tirċievi inqas demm u ma tibqax stirata, tibda titkemmex. Għalkemm biex ngħidu kollox, hawn min jibqa' jipprova sal-aħħar jiġbidha u jistira, imma dwar dak tikkoħra.